Tajjeb l-ewwel qed nittama li mill-ġdid tinsabu tajbin u nittama wkoll li fil-ħin li qed ikollna d-dar qed nagħmlu daqsxejn affarijiet li huma daqsxejn interessanti. Forsi mhux biss li wieħed isegwi l-affarijiet, l-online lessons recorded, forsi xi xogħol tal-iskola u dak tajjeb li żommu ħin għalih. Imma tajjeb ukoll li wieħed jagħmel eżerċizzju fiżiku. Illum hemm videos, apps fuq il-mobile li wieħed jista' anke wkoll juża biex jibqa' attiv. Li wieħed forsi jagħmel xi ħaġa li s-soltu ma tantx jagħmilha, jinaf xi talent ta' tpinġija, forsi xi board game, xi logħba oħra, xi puzzle. Insomma, jgħaddi dan il-ħin sabiħ li għandna flimkien b'mod l-iktar tajjeb. U fuq kollox ukoll tajjeb li wieħed jagħti s-sem tiegħu fid-dar f'dejjem fejn jista'. Ninsew xi responsabilità li intom ukoll membri familja li toqgħodu flimkien u hija ħaġa sabiħa li din ukoll intom tagħmluha. Xi ħaġa żgħira hekk nittama wkoll li fi żmien li għaddew fi żmien li kellna matul din il-ġimgħa kif ukoll fi żmien lejt kellkom iċ-ċans li tiffamiljarizzaw daqsxejn sewwa ma' Microsoft Teams. Jekk il-bambin rid minn issa sal-aħħar ta' din is-sena, se nkunu qegħdin naħdmu b'din is-sistema fejn idħol is-science. Se nkunu qed nagħdulkom lessons li huma dawn it-tip, kultant żmien forsi se jkun hemm xi assignment marbut anke wkoll ma' dan is-suġġett jew mas-suġġett li se nkunu qegħdin nitkellmu, kif ukoll anke sejrin ngħaddulkom xi noti jew informazzjoni oħra fiċ-channel skont it-teacher. Jiġifieri hekk tajjeb li jsegwih sewwa. Il-qudiem ukoll se nkunu qegħdin niddiskutu nagħdu xejn flimkien bejnietna is-suġġetti li ġejjin forsi se jkollna xi tibdil imma fuq dan aħna dejjem se ninformawkom u nimxu magħkom pass pass. Tajjeb, fl-aħħar lezzjoni li kellna jekk tiftakru wara li kienu għaddew il-jiem tal-għid, konna bdejna suġġett ġdid. Qabel l-Easter konna tkellimna dwar electricity, wara l-Easter bdejna nitkellmu ftit dwar acids. Jekk tiftakru ftit, għamilna introduzzjoni ta' x'inhuma acids, x'jiġuna f'moħħna, eżempji ta' acids, u jekk tiftakru ftit konna rajna d-differenza bejn hemm dawk l-acids li nsejħulhom weak acids. U ħafna drabi dawn li l-ġisem ma jagħmlux ħsara, anzi il-ġisem stess daw it-tip ta' aċti jużhom jew inkella jkollu bżonnhom. Min-naħa l-oħra hemm dawk li ngħidulhom strong acids, jiġifieri huma aċti li huma perikolużi, semmejna l-kelma corrosive ukoll, u huma daqsxejn perikolużi li wieħed jista' jużhom jew imisshom bidejh. U allura dejjem għedna fl-aħħar biċċa l-importanza li wieħed joqgħod verament attent. Imma jekk tiftakru ftit jew anke taraw ftit in-noti tagħkom, tindunaw illi it-topic tagħna ta' acids ma jismux acids biss, imma topic fil-verità jismu acids and alkalis. U forsi llum ħanaraw it-tieni parti fl-ewwel lesson tkellimna dwar acids u forsi nistieden dawk minnkom li għadhom ma segwewx l-ewwel lezzjoni illi anke wkoll isegwuha. Tajjeb permezz ta' YouTube qiegħda fuq it-Teams, hemm anke wkoll il-link fuq MySpot u wieħed ifittixhom ftit minn hemmhekk. Kollox aħna bħala Form 1 se ikollna qisu playlist tal-lezzjonijiet kollha online f'channel li qiegħed fuq YouTube li wieħed jista' jsibu minn hemmhekk. Il-lezzjoni tal-lum it-tieni waħda f'dan is-suġġett sejra tkun daqsxejn dwar alkalis. Imma nixtieq nagħmel biċċa xogħol, ħanagħti ftit sekondi. Billi tħarsu lejn dawn it-12 l-oġġetti li għandna hawnhekk. U nixtieq nara daqsxejn minnkom forsi taħsbu ftit. Minn dawn it-12 hemmhekk hemm 4 minnhom li huma acids. Forsi malajr f'dawn is-sekondi ħares daqsxejn lejhom, ftakar ftit x'konna semmejna fl-ewwel lezzjoni fuq acids. U għalhekk irnexxilek x'tagħmel pinpoint tal-4 acids illi għandna hawnhekk. Għandna l-lumi, għandna xi tip ta' powder dak fil-verità issa naraw daqsxejn jissejjaħ baking soda, għandna toothpaste, għandna x-xarba tal-koka, sapun, ix-xarba tal-Sprite, għandna liquid soap,
dak li nużaw anke għall-platti, tuffieħ, għandna detergent tal-ħwejjeġ, powder, għandna il-ħalib, għandna shampoo u għandna tazza ilma. Min dawn l-erba' acids li huma? L-erba' acids li għandna huma dawn ta' hawnhekk. Forsi wieħed jiftakar daqsxejn żgħira minn dak li tkellimna fl-ewwel lesson. Għandna l-lumi li għandu tip ta' xtufieħ u ta' ħnien ħlisem, citric acid, għandna x-xarba tal-Sprite u l-Coca, illi din hija xarba ċituża, u għandna wkoll tuffieħ. U forsi l-ewwel ħaġa li tajjeb illi nżommu f'moħħna hija din. Illi jinnotaw li l-erba' affarijiet u ħallejthom hemm apposta illi semmejna bħala acid huma erba' affarijiet li l-ġisem tagħna jużhom jew inkella jkollu bżonnhom. Li wieħed jieħu xi frotta bħal hija l-lumi jew inkella t-tuffieħ, jew inkella jieħu xarba soft drink bħal huwa l-Sprite jew il-Coca. Il-veri notaw daqsxejn li acid mhux bil-forsi hija xi ħaġa perikoluża. U din nixtieq illi aħna nagħmlu daqsxejn enfasi fuqha għax nħassru ftit din il-misconception ngħidula illi acid bil-forsi hija xi ħaġa perikoluża. Tista' tkun corrosive imma mhux bil-fors. Għax aħna konna għedna hemm dak li ngħidulhom strong acids u weak acids. L-oħrajn minn barra waħda, l-oħrajn jaqgħu taħt il-kategorija ta' alkali. Issa llum se nkunu qegħdin nitkellmu ftit dwar għax llum ħanitalmu żewġ kelmiet, din il-kelma u l-kelma anke wkoll ta' warajha. Ġifieri baking soda, għandna it-toothpaste, is-sapun, shampoo jew detergents u anke wkoll il-ħalib, dawn jaqgħu fil-chemistry f'dan it-tip ta' science jaqgħu taħt il-kategorija l-familja tissejjaħ alkali. U allura forsi wieħed jgħid, okej, mela alkali huma affarijiet li huma tajbin, għandi bżonnhom. Imma stennek niftakru ftit anke l-acids li għadna kemm semmejna ukoll huma tajbin ukoll għandna bżonnhom. Allura x'inhija d-differenza? Jista' jkun li forsi wieħed jgħid minn dan li qed naraw l-alkali huma prodotti li innaddaf bihom. Veru, ħafna mill-prodotti anzi l-maġġoranza tagħhom ta' prodotti li jnatfu huma alkali, imma mhux bil-fors, pereżempju hawnhekk għandna il-ħalib, baking soda, illi dawn ma tnaddafx bihom. Allura x'għandhom differenti? Ħanarawha fl-aħħar ta' din il-lezzjoni. Imma minn dawn it-tnax, s'issa għażilna 11 għaliex din li hawn fil-kantuniera ta' isfel la kienet acid lanqas alkali. Għaliex? Għax meta jkolli prodott li mhuwiex acid u lanqas alkali bħalma huwa l-ilma, nużaw il-kelma neutral, neutrali. Mela jiena jista' jkolli acids, alkali, jew inkella neutrali la jkun acid u lanqas alkali. Minn dawn it-tlieta acid, alkali u neutral, li huma l-iktar perikolużi u li huma l-inqas perikolużi. Minn dak li għandna kemm semmejna issa, acid u alkali jista' jkunu kemm perikolużi u issa ħanaraw li anke alkali jista' jkunu corrosive pereżempju. Imma mbagħad jista' jkunu healthy u affarijiet li nużawhom aħna bħal huwa pereżempju l-affarijiet neutrali. Imma anke acid u alkali xorta waħda nsibu affarijiet li huma bżonn nużu għalina bħala bnedmin. Allura, nixtieq illi nifqu ftit żgħira u bħalma għamilna fl-ewwel lesson nistaqsi din il-mistoqsija. X'tiġi f'moħħok meta tisma' l-kelma alkali? Waqaf daqsxejn żgħira l-video u prova ħseb ftit. Hekk x'taħseb illi huma alkalis u x'jiġi f'moħħok meta tisma' din il-kelma? Forsi minn dak li rajna anke wkoll l-istampa, jista' jkun l-ewwel affarijiet li jiġu f'moħħna fejn jidħol alkali ma affarijiet li nnatfu bihom. U forsi huwa żmien li qegħdin nisimgħu ħafna wieħed juża s-sapun li wieħed jaħsel idejh ta' spiss. Infatti veru,
F'dak il-mod aħna qegħdin nużaw il-kelma alkali. Imma nixtieq li f'dan il-bidu tas-suġġett ukoll nerġgħu inħassru minn moħħna idea li forsi hija żbaljata li hija din illi acids huma perikolużi, alkali mhumiex. Dik hija idea ħażina. Ġifieri acid jista' jkun perikoluż u jista' jkun ta' għajnuna għalina l-bnedmin jew ta' bżonn, alkali wkoll jista' jkun ta' periklu, issa ħanaraw eżempji, jew inkella jista' jkun anke ta' bżonn għalina bħala bnedmin. Mela ejja naraw xi tfisser il-kelma alkali. L-ewwel nett f'dan is-suġġett li aħna nsejħulu chemistry, dan huwa suġġett li ħafna drabi nistudjah fil-form 3, 4 u 5 jew inkella iktar minn kun jixtieq. U min jażel dan is-suġġett ikollu anke dan it-topic fuq acids, alkalis, forsi juża l-kelma base minn flok, u anke wkoll neutral u jqgħod jistudjuhom ftit. U allura għalhekk hemm il-kelma chemically għaliex hija ħaġa marbuta ma' kimika, mal-chemistry. Dan huwa tip ta' science. Alkalis are substances that are chemically the opposite of acids. Jiġifieri kieku kelli nara l-ingredjenti jiena tal-acid u nara l-ingredjenti tal-alkali ninduna li dan magħmulin minn prodotti li huma ftit differenti minn xulxin. Jew l-alkali għandu prodott li l-acid m'għandux. B'tali mod li jagħmluhom qishom kontra xulxin, opposti ta' xulxin. Jiena qisi nimmaġinhom għandek soldati naħa, soldati n-naħa l-oħra, u li ħankunu qegħdin nagħmlu ma' dan is-suġġett qisu ħanipprovaw nġelduhom ftit flimkien. U mbagħad naraw x'jiġri għaliex ser ikollna xi videos li anke lesta s-Sur Savona marbutin ma' dan is-suġġett u ma' ftit practicals. Imma għandna hekk għandna weak alkalis, imma ġabda nużaw il-kelma weak, mela għandi weak alkalis u strong alkalis mela ġejja dat. Are found in soaps, tajjeb bħalma huma s-sapun li nużaw, or other cleaning materials. Jew inkella tista' tintuża wkoll f'mediċina, issa ħankun insemmija l qudiem li hija tip ta' mediċina li taħdem kontra aċtu, kontra kundizzjoni li wieħed ikollu fl-istonku. Forsi tfakkarna f'xi ħaġa li semmejna fil-lesson tal-acids marbuta miegħu. Imma hawnhekk ġej simbolu li aħna familjari miegħu, is-simbolu ta' corrosive. Għaliex? Għaliex l-alkalis hemm uħud minnhom illi huma corrosive, huma perikolużi. U għalhekk għandna some alkalis like those used in laboratories or even in cleaning materials such as bleach are too dangerous to touch. Infatti, wieħed forsi aħna daqsxejn diffiċli illi nurulkom jew issa ngħaddulkom xi alkalis li nsibu fil-laboratorju. Kieku kienet ħaġa li xtaqna aħna meta konna l-iskola intom tagħmlu dawn l-experiments li ħanaraw il-qudiem. Imma fid-dar tagħkom ukoll issibu alkalis u alkalis li huma perikolużi. Infatti il-bleach dak li nużaw biex naħslu l-kamra tal-banju jew kellha affarijiet fil-kamra tal-banju ħanaraw anke ritratti tagħhom. Dan huwa wieħed minnhom huma ftit perikolużi tantu hekk illi meta wieħed jużhom tajjeb li jużhom bingwanti jew kellha jekk jużhom li jaħsel id-deħ sew għax jista' jkun li jagħmlu anke ħsara l-ġilda jew ħsara xi partijiet fil-ġisem. These alkalis are said to be corrosive. Mara, l-alkali mhux bil-forsi għax xi ħaġa kollha kemm hi tajba l-ġisem jew kellha qatt ma tista' tagħmel ħsara. Alkalis hemm oħrajn li huma very strong alkalis li huma corrosive ukoll. Because they can burn the skin and damage other materials. Infatti ma nafx hekk aġġralkom li pereżempju jaqa' xi ftit bleach mal-art jew forsi fuq xi ħwejjeġ ta' xi wħud u dak il-bleach jisu bħal donnu jaħraq l-oġġett jew kellha jbiddillu l-kulur. Ara innu taw ftit kemm huwa corrosive. Allura jekk tgħidu isma' x'inhuma alkalis? Dawn hawnhekk għandna eżempji ta' alkalis, uħud minnhom insibuhom anke wkoll id-dar, forsi uħud mhumiex daqshekk komuni. Ħalli nduruhom ftit. Għandna pereżempju dak li huwa sink cleaner. Jiġifieri inti jkollok pereżempju s-sink li jkun miżdur b'xi ħaġa,
titfa' dan il-materjal, dan il-likwidu li huwa alkali u jneħħi l-blockage li jkun hemm. Għandna pereżempju l-bleach, da li semmejna li qed jużaha l-toilets jew kellha kmamar tal-banju. Għandna wkoll is-sapun, is-sapun li naħsu ldejna kemm is-sapuna kif ukoll liquid soap huma magħmulin minn dan is-suġġett huma alkalis. Tajjeb huma alkalis. Għandna s-sapun tal-platti li huwa l-istess. Ilu taw ftit għandna affarijiet li huma very strong. Imbagħad għandna oħrajn li huma inqas u nistgħu nużawhom mal-ġisem tagħna. Għandna mbagħad hawnhekk fin-nofs affarijiet li forsi ġieli ħadna jew nieħdu u laqas nafu li huma alkalis, imma dawn huma weak alkalis. Il-ħalib pereżempju, il-ħalib huwa tip ta' substance li huwa alkali. Bħalma l-koka kien acid, il-ħalib huwa alkali. Għandna l-frotta tal-kiwi li hija l-iktar frotta li hija alkali minn ħafna frotti li għandna. Għandna mbagħad il-baking soda da jintuża ħafna drabi ġilja minn innaddaf bih ma ħafna drabi da jintuża kif inhu ismu biex wieħed isajjar permezz tiegħu. Imbagħad hemmhekk għandna mediċina. Hemm tipi differenti. Dik hija tip ta' mediċina li hija alkali li wieħed jieħodha biex inneħħi l-aċtu fl-istonku. Mela jiena qed imbagħad bl-aċtu nieħu din il-mediċina u l-aċtu bħal donnu qisu jonqos jew inkella niġi relieved minnu. Infatti ġieli jkun hemm min jgħid jekk ikollok l-aċtu fl-istonku tista' tieħu tazza ħalib. Ara innutaw issa ħanibdew nagħdu l-affarijiet ma' xulxin. Mela fl-istonku għandi acid, tip ta' soldati. Biex jinnikkalmah jew innaqsu, se nġib is-soldati ta' kontrih. Acid huwa tip ta' chemical qiegħed fl-istonku, ħanġib chemical ieħor illi qisu jipprova jiġġielidlu. Mela jekk jien għandi ħruq ta' stonku jew inkella ngħidu għandi l-aċtu fl-istonku, wieħed jista' juża jew din tip ta' mediċina illi tibda tnaqqas l-aċtu, tiġġieled lill-aċtu. Jew inkella b'mod l-iktar faċli ta' malajr, wieħed jieħu pereżempju tazza ħalib. Għaliex fiha alkali ġibt żewġ chemicals li huma kontra xulxin. Daw it-12 l-oġġett li għandna hawnhekk, dawn kollha kemm huma tipi ta' alkalis. Imma inżommu dejjem f'moħħna wkoll li kien hemm uħud minnhom li kienu strong alkalis li kienu corrosive bħalma kienu pereżempju daw it-tnejn jew daw it-tnejn ta' isfel, hemm oħrajn li huma weak alkalis bħalma kien il-ħalib jew inkella kien ċertu mediċina jew inkella anke xi affarijiet oħrajn. Allura l-mistoqsija li sejrin insaqsu ftit hija imma x'jagħmel oġġett li huwa alkali. Ħanraw daqsxejn xi punti. L-ewwel nett huwa importanti ħafna illi wieħed iżomm f'moħħu li qegħdin nitkellmu fuq chemicals. Jiġifieri verament nixtieq li nagħmilha importanti hekk hu enfasi li mhux għax huwa alkali mela dan okej għax huwa opposite tal-acid. Le, il-familja tal-alkali li hija veru l-oppost tal-familja tal-acid. Iż-żewġ familji, iż-żewġ soldati hemm uħud minnhom li huma b'saħħithom ħafna, hemm oħrajn li mhumiex daqshekk. Imma l-ewwel prinċipju li anke tkellimna fuq l-aħħar darba huwa importanti li inti jekk ikun hemm likwidu li ma taf x'inhu, huwa importanti li qatt ma dduqu. Kważi kważi anke ix-xommu aħjar illi le. Ir-raġuni hija għaliex mhux bil-fors kif jidher wieħed jgħid okej mela dan jidher ilma, mentri fil-verità jista' jkun acid jew jista' jkun alkali. Infatti ġieli ħanittestjaw ftit beakers li jkollhom fihom liquid li huwa trasparenti, flajn anke kieku taraħ quddiemek tgħid dan ilma, mentri fil-verità jkun strong alkali jew strong acid. Dejjem importanti li wieħed qatt ma jduqu. It-tieni ħaġa hija illi bħalma semmejna anke f'acids, uħud mill-alkalis jistgħu jkunu corrosive. U din nerġa' tagħmel tnaqa' enfasi fuq bħal huma pereżempju bleach
jew inkella oven cleaners dak li wieħed joqgħod jisprejja jew kellha jixtri bott biex inaddaf il-forn u jaqla l-ħmieġ minnu. Dak huwa very strong alkali. Xi ħaġa li tagħmel differenza hija din. L-alkali għandhom ingredient, għandhom element fihom illi jagħmilhom differenti minn acids. L-aħħar darba jekk tiftakru ftit konna għedna, acids contain hydrogen. F'dan il-każ l-alkali they contain hydrogen but also they contain oxygen. Daw iż-żewġ gases li huma ingredjenti immens importanti biex jagħmlu daw l-alkalis differenti mill-aċti l-oħrajn. Semmejna acids, semmejna alkali, imma mbagħad fadlilna nsemmu mbagħad l-aħħar ħaġa li hija neutral, neutrali. Qisu din jekk ikollok il-ġlieda bejn acid u alkali, in-neutrali la jagħmlu ma' tim u lanqas ma' tim ieħor, ishom jieħdu t-triq tan-nofs. Allura neutral substances l-iktar li huwa komuni huwa pure water are neither acidic nor alkaline. Jiġifieri meta materjal la jkun acid u lanqas ikun alkaline, aħna ngħidu li huwa neutrali. Mela bekk għamilna jisu introduzzjoni għal acids fl-aħħar lezzjoni u f'din il-lezzjoni semmejna daqsxejn alkali u anke wkoll neutral. U ħan nispiċċaw daqsxejn biċċa xogħol. Jekk tiftakru fl-aħħar lesson, kont għidkom daqsxejn photo hunt li kellkom tagħmlu hija li dduru daqsxejn mad-dar, issibu materjali li huma acidic u tieħdulhom ritratt u dar ritratt iżommuh. Li nixtieqkom nagħmlu issa hija li nagħmlu l-istess ħaġa, illi nerġgħu nduru ftit id-dar u nsibu 3 materjali li huma alkali. Mela suppost inti għandek 3 ritratti ta' 3 oġġetti li huma acidic fid-dar tiegħek. Jew inkella u għandek ħajkollok 3 ritratti ta' 3 oġġetti li huma alkali. B'kollox jagħmlu 6 ritratti b'kollox. Issa, fl-assignment li ser ikollna biex nispjegawhom ftit, aħna nixtiequ li intom tibatulna dawn is-6 ritratti. Issa jew tibathom permezz ta' Word document jew inkella tapplowdja daw ir-ritratti li aħna semmejna. Jekk inti forsi qed titfixkel fl-instructions tal-assignment ser ikollok miktub kollox. Mela malajr, l-assignment prattikament ser ikun li inti ssib 3 oġġetti li huma acids fid-dar u tieħdilhom ritratt. 3 oġġetti fid-dar li huma alkali u tieħdilhom ritratt u daw is-6 ritratti tibathom you hand in those photos through the assignment. Permezz ta' dan l-assignment illi ser ikollkom flimkien ma' dan il-video. Jekk għal jrid sakemm nerġgħu niltaqgħu, tajjeb li wieħed jieħu ħsieb, tajjeb li ma nħallux lura anke wkoll fejn jidħol ix-xogħol, trid tidejqu xejn. Ix-xogħol qabdu weħel suħ ħalli ma jinġimalkomx ħafna. U qassam il-ħin tajjeb tiegħek, jgħid tara di ħanagħmilha llum u ħanagħmilha għada. U hekk tajjeb illi iżżomm hekk jorganizza lilu nnifsu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġurnata tajba lilkom, sellulna għal tad-dar u laħwa ħodu dejjem ħsieb.